Nilqakum lura għat-tieni parti tal-programm Pjazza. Kemm il-darba meta naqraw il-gazzetti jew nisimgħu l-aħbarijiet nikkummentaw daqsxejn nisprimu l-opinjonijiet tagħna rigward dak li nixaqsam ma' sentenzi, mod jagħmel qrati, deċiżjonijiet li jkunu naqblu magħhom jew le jekk kien għatax pledge jew għandu xi ngħata pledge. Insomma, huma deċiżjonijiet li huma fl-awtorità tal-ġudikanti li jiddeċidi ovvjament jimxi ma' linja gwida li għandu, però wkoll imħallef jew maġistrat huwa x'inhu ġudikant għandu l-pressjoni tiegħu, għandu l-linja gwida tiegħu, però naraw. Spissu huma dawk li jikkommentaw fuq Facebook jew anki diversi media soċjali oħrajn, però tajjeb li nitlu fil-fond u naraw daqsxejn kif u għaliex nesprimu dawn l-opinjonijiet. Però dan itilqu minn din il-premessa, l-Maġistrat Joe Mifsud f'daw l-aħħar jiem esprima ruħu f'sentenza b'dan il-mod. Naraw dan is-servizz. U tajjeb li ġudikant meta jkun qiegħed jiddeċidi jieħu kont tal-impatt tar-reat fuq is-soċjetà u tar-reazzjoni tas-soċjetà għal dak it-tip ta' reat. Iżda ġudikant mhux qiegħed hemm biex jissodisfa l-ajta ta' dawk li ma' kull sentenza tarhom jiktbu fil-gazzetti jew f'xi blog fuq l-internet sabiex jikkritikaw kollox u bla doċċ għax minn għalihom li saru issa esperti anke fil-liġi u fil-mod kif is-sentenzi għandhom jiġu deċiżi. Kutazzjoni interessanti minn sentenza motija mill maġistrat Joe Mifsud. Nilqa' miegħi fl-istudio lill-avukat Andy Allul. Sjalem lek grazzi tal-istudio. Grazzi tal-li ġejt minkejja li kont marit. Għandi l-Norman Gregg, kommentatur popolari fuq Facebook illum kulħadd jara l-post tiegħek li tikkummenta regolari ħafna u l-preżentatur televiżiv kollega wkoll Brian Hansford. Insellim lek Brian. Mela, smajtu dik il-quote, l-ewwel ħaġa li laqtitni hija di li ma' kull sentenza tarhom jikbu fil-gazzetti u fuq xi blog fuq l-internet sabiex jikkritikaw kollox u bla doċċ. Mela, ara, hemm mingħajr ma naħħu l-mertu tal-Maġistrat Joe Mifsud li qed jagħmel xogħol impeccabbli. Però dik hija quotation ta' sentenza li ngħatat fi 2009 mill-imħallef De Gaetano. Jiġifieri dan il-trend fis-sentencing policy ila għaddejja illi l-qorti ma tistax fis-sentenza tagħha tissodisfa l-public outcry. Għaliex? Għaliex kull każ għandu l-mertu tiegħu. Il-ġurnalisti all right, f'dik is-sentenza li mħallef De Gaetano stess jgħid dak kien każ fejn mingħajr ma nsemmu nies u mingħajr ma nerġgħu niftu feriti fejn uffiċjal pubbliku kien sawwat foreigner gazzetta partikolari akkwestat il-filmat u filmat ix-xandar u kien dan il-public outcry. Tajjeb. U l-imħallef De Gaetano fl-appell għal danak l-uffiċjal pubbliku kien weħel sentenza effettiva, però fl-appell ġiet mibdula għal sentenza sospiża. U l-imħallef għal isma l-qorti għal-kem tiħu konsiderazzjoni l-impatt fuq is-soċjetà li jumbat l-impatt fuq is-soċjetà ħajġib miegħu il-public outcry, imma ma tistax is-sentenzi tagħha jkunu determinati fuq il-public outcry għal ħares u ħan nispjega għalfej. Għaliex hemm ċertu teknikalitajiet. Jekk inti bħala ġurnalist isma' illi raġel tressa l-qorti għaliex abbuża minorenni. Sewa. Jista' jkun abbuża mhux qed niġġustifika, ma hemm differenza. Jista' jkun abbuża tifel ta' sena, kellu relazzjoni ma' tfajla ta' 17 sena li kienu li joħroġ magħha tliet snin. Ġifieri l-istess reat, imma għandek il-mertu tiegħu. Sewa, sewa, sewa. Jiġifieri alla ħares inneħħu s-solennità u l-formalità mill-liġi tagħna għax inkella ħanġu ġungla. Hemm il-proċedura, hemm il-liġi, hemm il-liġi tal-profi illi l-qorti tittimxi magħha. Però then again, fis-sentenzi għalkemm jgħidu ċar illi l-qorti mhijiex obbligata u laqqas hija marbuta. Alla ħares isma' l-ħares opinjoni tiegħek. Però Norman taqbel meħħa. Ħana jilek l-ħagġa d-dikirazzjoni għamila minna mila hija korretta. Alla ħarġ il-ġudikatura kalli toqt tisma mill-medja. Assolutament. Jien naħseb Joe Mifsud hija miexi fuq triq tajba. Għaliex għamil dikirazzjoni, qed jagħmel dikirazzjoni. Il-liġi qedem għaċ-ċittadin. Il-liġi qedem għall-ordni u għall-istabilità. Tajjeb. Il-liġi mhux qedem għal min jiksir għall-liġi, mela qiru din nerġa' nimxu fl-ordni. Hija qed jagħmel dikirazzjoni tajba ħafna. Jiena wieħed minn dawk li qed ngħidha fuq il-midja di ironikament li naħseb il-midja ma tirrepreżentax il-poplu. Qatt. Hemm isha retorika, hemm isu sentiment, mewġej del trid, kulħadd jgħid l-istess ħaġa. Illum kulħadd fil-liberaliżmu estrem il-midja dejjem jippreferi. Spiega li kif? Għal kollox liberali, illum m'hemmx fi triq tan-nofs, ħanġiblek eżempju. Il-pulizija pereżempju, il-pulizija jagħmlu x-xogħol tajjeb. Tisma' l-midja dejjem jaru kif se jaqdu mal-pulizija xi tisawtu n-nies u da. Le, mhux jekk għandek tisma'.
għandek tisma' l-pulizija irrispettawhom tajjeb għax qegħdin hemmhekk biex jipproteġu l-bniedem, biex iżommu l-ordni. Għandek raġun. Waħda, oħra pereżempju, nitkellem ma' Lufthansa jiena, tajjeb, għaw problema massa f'dal-pajjiż li għaw popolazzjoni żejda, għaw wis popolazzjoni, tisma' l-midja bil-kontra. Anzi nkomplu ndaħlu n-nies. Għaliex taħseb li għaw daqshekk problemi soċjali, problemi ambjentali, problemi ta' traffiku? Jien noħodha minn fuq mizzjar ma taħsbux li l-problema ta' traffiku jaħba mizzita, assolutament trasport pubbliku lejn. Mizzjar, ministru mizzjar. Appuntu, appuntu, mhux it-torti jgħu, problema jgħu is-nies, mela wis-nies iġibu is-karozzi. Aħna li nixxu l-karozzi? Wis-nies iġibu is-karozzi, wis-nies iġibu is-karozzi. Mela il-media, però le il-media tibqa tambar jandaħlu nkomplu n-nies, għax laqwa l-flus, laqwa li ndaħlu l-flus. Ġibtek żewġ eżempji tal-media kif hija. Media tista' tagħmlek u tista' tkissir. Iva, rajt, imma l-media hija nħoss, din l-opinjoni tiegħi. Miex tirrappreżenta l-poplu, tajjeb. Allura min għamil di dikrazzjoni, ma nafxam li ġumet s-sudu koli jena. Kuota sentenza għu. Kuota sentenza għu. Jien naħseb li hija korretta. Alla ħares ġudikatu għu li jisumon mill-medja. Korrettissimo. Alla ħares. Ridu l-orni fil-medja. Brian, permetti li ftit għandi. Ma naqbilx ma' komment li għal għandijax il-medja tibni kod kisrek. Kienet fi żmien, però naħseb l-eżempju li tagħna fil-elezzjoni presidenzjali Amerikana ta' Donald Trump, il-medja kienet kollha kontrih u letteralment ma rebħitx. Sekur li forsi il-medja biex il-mainstream media kienet kontrija. Il-mainstream media. Il-mainstream media ma diġ daqshekk saħħ. Però ma biex inkompli ma jimpurtax fuq komment li kemm għal Norman fuq il-medja naqbel miegħu li mhux il-medja kollha però ma nistaqsax tgħid il-medja kollha, però iva hawn dik il-perċezzjoni li hawn ċerta setturi fil-medja li jippruvaw jagħtu biex ikunu jew sensazzjonaliżmu joħolqu sensazzjonaliżmu fil-pajjiż. Mhux bestax biex jikkompli. Jew inkella biex joħolqu storja finta fejn ma tkunx. Eżempju ċar jiena ktibta wkoll u nsemmija il-hijack. Rajna filmati li jiena għatta li ddikkerajta li kienu arriqa ta' hijack ta' nies qegħdin fl-ajruplan, seppost ajruplan ta' liġi hijack, qegħdin ikun. Meta ma kienx. Dak kien ajruplan Eġizzjan. Laqqas kien, jiġri unġibu u noqogħdu ngħidu ħafna paroli żejda. Iva, sensazzjonizmu. Jiena naħseb li forsi għaliex pajjiżna huwa pajjiż ġeografikament żgħir u fejn huwa iktar faċli nikkummentaw fuq kollox għax minn għalina nifmu fuq kollox u l-hijack huwa proprju każ opportuni li nsemmu. Għaliex jiena dejjaq nara illi għaliex il-pulizija u l-armata għamlu xogħolhom, jiġu kritikati donnhom għamlu xi ħaġa riħersjata. Tana ridikolaġni għax tiskatta xi ħaġa li hija standard. Kieku rajni fuq ironi u żdiex ix-ċettawgħu kemm huwa professional dawn. Però inti kalla waħda xi perikoluża, għatta l-ħares kulħadd joqgħod jkun. Anzi, f'dal-pajjiż, jekk tinnotaw, għandna ħafna omertà. In-nies qas jitkellmu, għax jibżgħu. Imma mbagħad jitkellmu fuq Facebook. Appuntu, dak huwa l-isport tagħhom. Imma meta tkellmu fuq il-medja ma tkellmux fuq il-Facebook ta' il-medja u mal-televizjoni. Il-Facebook xara aqwa mill-medja, iktar potenti mill-medja. Qed jilħaq ċertu sezzjoni ta' nies, qed toħroġ iktar il-verità. Tista' ssir ħsara lin-nies permezz tal-Facebook. Għalhekk inti mbagħad kif tkun matur li tarbel x'qed taqra. Inti mbagħad għandek tuża l-moħħ l-intelligenza tiegħek. Intenzjoni sistematika kif għandha titwassal ċerta messaġġ. Pereżempju qed mhux biex inkompli fuq di tal-hijack, però prek toqgħod tieħu anke fuq di tal-hijack, immorru ngħidu għaliex in-nies trid tkun veri realistiku għax in-nies kienu qegħdin fuq l-ajruplan u kif ħarġu minn hemmhekk. Iva fajn. Fajn dehru kienu relax. Iva vera, imma l-verità kollha jafu l-għar kienu relax. Jekk vera jekk inti u inti naf li konti segru ħafna l-forin. Is-Sirja, il-Libja, daw il-pajjiżi kollha li għaddejn mil-gwerer, daw jgħixuhom ħajja ta' kuljum. Jiġifieri il-fatt li da kieku vera sar hijack, għalihom it's a normal thing, an everyday thing. Jiġifieri mhix xi ħaġa gravi, imma aħna hawnhekk biex noħolqu daqsxejn ta' sensazzjonaliżmu jrid naraw kif. Ma jiena di tmur lilin mis-sensazzjonaliżmu, hawnhekk għandna donnu pajjiż li sar kollu t-tzuntir ta' knisja fejn kulħadd iparla. Mingħajr ma jaf x'inhu jgħid. U jifforma opinjoni għandu dritt għaliha, però l-opinjoni meta jwasal għand ħadd ieħor tkun għall-inqas ġusta biex jekk tinfluwenza għal xi ħadd tkun qed tinfluwenza b'xi ħaġa ġusta. Li mhux qed ngħid illi qami fil-ħoddu l-Prim Ministru ħolhom illi kollu xi ħajġek biex jaġevolha fuq il-medja, jien ma nistax nifhimha kif tista' tidħol fil-menti ta' xi ħadd. Issa, ir-realtà hija taqblu illi f'Malta għandna l-problema ta' ċarlatanizmu. Illum kulħadd sar ċarlatanizmu. Illum kulħadd jgħid jfajjar bl-għaddox kif irid u kif irid. Biex inkomplu mas-suġġett tal-ġudikatura, Karl. Il-punishment, tajjeb, aħna jgħidu punishment. Il-kastik. Must fit the crime. Qiegħed hemm, għax
aħna nomen eżen island, aħna qed ngħixu f'soċjetà ġifieri il-punishment qiegħed. Biex is-soċjetà tħossha safe. Tajjeb, first and foremost. Ġifieri l-ġudikatura. Il-deterrent proset. Il-ġudikatura għandha dak l-obbligu wkoll. Għandha obbligu ieħor il-ġudikatura illi minkejja mhux relatat ma' punishment, ma' criminal punishment huwa relatat ma' dak inti fiċ-ċivil. Aħna qed nitkellmu mill-aspett kriminali hawnhekk, però ma ninsewx l-aspett ċivili issa, meta jiena ftaħt lek kawża għall-kumpens. Fiċ-ċivil aħna morru ħafna fil-każijiet għall-kumpens. Hemmhekk il-ġudikant għandu obbligu li jilħaq l-expectations, il-legitimate expectations tal-pubbliku. Ġifieri li persuna tiftaħ kawża u tagħmel sentejn tistenna biex tingħata sentenza, dak huwa mhux aċċettabbli wkoll. Ġifieri hemm ħafna affarijiet għandna ftit. Jiena x'isam id-distinzjoni bejn għax għandek livelli ta' responsabbli differenti. U differenti il-programm li qed tagħmel fuq televiżjoni r-responsabilità tiegħek. Min bniedem qed jgħid xi ħaġa fuq Facebook, naqblu, żgur ħafna. Ġifieri għandek livelli ta' responsabilità. Ħanġiblek eżempju ieħor ta' kif ma tirrappreżentax il-polmela din naqblu hawnhekk kollha li min ħaqu patti għalhem ilu, ħaqu għax dik hija soċjetà sana, aw min fil-medja fuq televiżjoni issuġġerixxa li nagħmlu swimming pools lin-nies li jagħmlu ħsara lis-soċjetà. Għadax liberalizmu estrem. U ta' hija ħsara. Fil-fatt, f'dik is-sentenza li semmejna, li mħallef għal fl-appell, u għalhekk konverta s-sentenza minn piena effettiva għal sospiża, għal li l-appellant diġà ħa punishment. Għax għaddew tribunal mill-medja. Għaddew media blitz. U għavvelew. Fil-fatt, u kienet waħda minn raġunijiet li l-piena ġiet mitigata. Kif qal anke l-Maġistrat John Sutt u kien tajjeb ħafna fiha, u ma għalx biss għal-medja, anke għal-ġudikant fl-istess ħin. Però il-ġudikant meta jiddeċiedi il-kawża, jiddeċiedi dejjem skont dak li waret jew skont il-kuxjenza soċjali. Le, jiddeċiedi skont dak li ħossu. Għax il-sentenz titkun, il-punishment titkun within the parameters of the law, il-parametri tal-liġi, tajjeb, u ovvjament mhux skont il-kuxjenza tiegħu, skont il-provi li ikollu qudiemu. Ġifieri, fil-fatt fil-ġurijiet ħafna mill-imħalfin jagħmlu ċara, isma' hawnhekk iridu jekk jitlaxu tibki. Dejjem kien hemm distinzjoni. Kien hemm każijiet dal-aħħar ġimgħa xi pressjoni. Tkunu lejali lejn il-fatti. Però sinjur ħa ngħidlek għax aħna semmejna l-Facebook. U l-Facebook vera jagħmel effett. U tikxef il-borom. Tajjeb, inti Norman, inti llum ktibt. Għaliex illum huwa l-birthday ta' Hook Evan Grek, il-frontman tal-Winter Moods. U għavvelejtu datlu kif beda l-karriera tiegħu. Inti jirrakkonta bħalkull tifel qabel isir adolexxenti hom li ieħor ġovnu u kienu mqarbin ħafna darba fost l orajn ħadu lill-Ivan hom iż-żgħar fuq il-bejt u tajt x'għamiltulu. U ta' miskin bekka. Ivan qiegħed fuq il-linja magħna. Ivan isellimlek. Isellimlek. Ivan l-imqareb Hook għawijat. Happy birthday l-ewwel nett. Grazie ħafna, grazie tal-għalturi. Inti rajtu l-post ta' Facebook li tifalek Hook? Iva, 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 kertim ċi social media. Zgur li. Ma. Iva, dika, fil-fat, hija zamma daqxie iktar l-ura mill-problema. Probabilment tafon iktar minn darba fil-xemx. Ġifieri, abbandunat fuq il-bejt fil-xemx? Le, jitfawni fil-xemx fejn jaħraq. Biex jinnibdaħot l-ar taħraq un id-dan is-fenn, insomma, della taħja u għadda l-emmur għadda l-għaw, u kanta kif qed jgħid. U meta nipprovna tkun fid-dejja ġi matu jibbuttawni l-barra. Tajjeb. Ġifieri jekk qed ikellmu fuq il-ġudikatura hemm kasta abbuż hemmhekk. Ivan, naf li għandek impenja x'għandek il-birthday tiegħek. Grazzi ħafna talli l-qajd l-istadina tagħna li nkunu kollegament miegħek. Nagguralek il-kumplament tal-ġurnata tajba u l-happy birthday, ovvjament. Proset ħafna tal-programm. Grazzi. Kelli nagħmel dan il-kollegament għax kellu jmur it-tokis. Għalhekk ma nagħti qabel ma daħal. Però biex nikkonkludu sewwa. Ovvjament tagħmel tabċajta. Le, nafu niċċajtaw qed niċċajtaw. Biex nikkonkludu din id-diskussjoni. Il-ġejjini, ta' klendu x'qasam ma' medja u interpretazzjoni ta' suġġetti, hemm bżonn lill-medja titgħallem aktar biex in-nies titgħallem aktar minn għandha. X'inhi definizzjoni ta' medja? Jiena li nkollu kkommenta fuq Facebook bħal ħabib tiegħi bħal Norman. U Brian? X'inhi l-medja? Dik il-medja li tkissrek, il-hate bloggers, intom il-ġurnalisti li
ħanejtek tradizjonali. Xie, ġifiri, li nishtiq nara jien personali fl-opinjoni tiegħi illi ma jkunx hawn dik l-attakki personali. Ġifiri dik daħlet fil-fidra biżna kull limit, ma tagħmel sens u ma naqbilx miegħek Brian, il-midja hija kattiva ħafna fejn trid. Iva, fejn trid. Bera ħrajt film Weiner, jew Weiner kien kandidat għall-mejer ta' New York. U għarawħ ġifiri, il-medja x'tagħmilek fil-verità. Għaxi llum il-politika għandha tista' tuża l-midja bħala alleat u bħala għodda biex tkisser. Issa kif qal Reno, Norman, skużani, orrajt hemm rimedju, tista' tirrimedja, imma waslet twaddab xi ħaġa. Aha. In-nies, il-public perception. Ekku. Jekk tagħmel post inti tgħidilhom illi fil-lwan qed diħla x-xita. Distinzjoni, il-medja u medja. Hemm xi ħadd. Meta x'hekk xi ħadd jagħmel post u jkollu 10 likes mod, ma xi ħadd li jagħmel post u jkollu 600 like f'siegħa. Televiżjoni xorta. Ma xorta ta' televiżjoni number one. Illum meta jkollok l-aċċess l-informazzjoni permezz ta' social media, qed insemmi Facebook għax l-iktar li użat li jkollok aċċess għalih mill-computers, mit-telefons tiegħek, eċetera, jek sara ssir. Sara ssir. Però jista' jsir il-ġid ukoll, mhux sara biss ovvjament. Le, fil-medja jsir ġid, però hawn medja iva ma niddeq xejn ngħidha sistematika establishment. A real establishment. Fej tibda tinduna l-istorja kif li it's a pyramid. Minn fej għandha tibda u fej tibqa' tiela. Biskop preċiż. Eżatt, u strateġija. L-isfortuna hija li jiena dejjem emmint li ejn argumenta madwar mejda. And it ends there. Imma il-medja mhux hekk saret, il-medja donna saret qisha u għal ħares ikun hekk il-fatt. Trid tkun hi li tmexxi il-mina tmexxi l-pajjiż. U dak huwa żball għal ħares qatt naslu f'dak l-estremità. Mela, Andy Ellul, Norman Grech u Brian Hansford, grazzi ħafna talli kontu mal għal din id-diskussjoni qasira, il-program tara jkompli ovvjament għandna aktar soġġetti, però ħadd gost li ġejt huwa u samma flimkien dawn l-opinjonijiet. Grazzi lilek Norman tal-opportunità li nawguraw lil Hook Ivan. Grazzi lilek. Għal il-ħuq sninu. Mela jbgħu magħna ftit sekondi oħra ta' pubbliċità nkunu lura b'aktar diskussjoni diri darba dwar ir-roħs fil-prezzijiet tal-mediċini.